Il-gvern m'għandux jaħbi u m'għandux jipprova jżejjen is-sitwazzjoni preżenti tal-contact tracing f'pajjiżna, iżda għandu jkun onest u jgħid il-verità. Jiddikjara dan l-editorial tal-Malta Independent fejn jisħaq li l-contact tracing jinsab disa tim blura. Dan minħabba li t-timijiet tal-contact tracing jinsabu taħt pressjoni kbira u m'għandhomx riżorsi biżejjed biex ilaħqu mal-każijiet li qed jiżdiedu b'mod qawwi kuljum. Iżda b'xi mod il-gvern qed jipprova jaħbi s-sitwazzjoni preżenti fejn ftit tal-jimilu id-deputat Prim Ministru Chris Fern indika li tal-contact tracing qed jieħdu mhux aktar minn 24 siegħa biex jikkuntattjaw lil dawk il-persuni li rriżultaw pożittivi u 4 ijiem biex jilħqu lil dawk il-persuni li kellhom kuntatt ma' persuna pożittiva. Skont l-editorial tal-Independent jidher ċar illi l-gvern qed jipprova jaħbi l-fatt li s-sitwazzjoni tal-COVID-19 ħarbitilhom minn taħt idejhom u qed fixkel lill-ħaddiema ta' dan is-settur milli għamlu xogħolhom. Kien hemm żmien fejn il-ħaddiema tagħna kienu jinfurmaw lil xi ħadd li jinstab pożittiv qabel ma jċempel it-tabib, iżda issa dan m'għadux il-każ bħalissa ninsabu fl-għar punt tal-pandemija. L-editorjali sostni li matul il-ġimgħa li għaddiet f'diversi tentattivi li saru matul il-ġurnata sabiex jaqbdu l-linja 145 dan kien kollu għalxejn. Dan mhuwiex aċċettabbli meta bħalissa ninsabu fi kriżi li tinsab fl-aqwa tagħha, jikteb l-editur tal-Independent. Qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. L-editorjal jinsisti li l-awtoritajiet għandhom jieħdu l-passi neċessarji bħal pereżempju jżidu r-riżorsi umani sabiex it-teams tal-contact tracing u tal-immaniġjar tal-każijiet ikunu jistgħu jagħmlu xogħolhom kif suppost. Apparti dan il-gvern m'għandux jgħaddi messaġġi lill-poplu Malti biex juri li l-pandemija għaddiet jew li s-sitwazzjoni preżenti mhix serja. Il-gvern għandu jkun trasparenti u jgħid il-verità.